insomma, vera ma narax ma bej mara u raġel nendowna ta' dak ħajaqsmu banju. Icelanders, kif intkom? Infakkarkom li l-parteċipanti tal-Love Island qegħdin imsakrin fil-dak, insomma, fil-postu, fid-dar. U l-ġimgħa li għaddiet jekk forsi ma nsejtu jew titu nifakrukom, tlifna mara. Tlifna l-Arezza mhux essaċċa x'inqalet imma b'inċident xkejken. Tittiħu noklu tħobbu noklu. Għatma doqtu Issa skont Edward għaw tradizzjoni biex tefqgħu ġi nefqajtu għen. Le kif Kara, ta' faslu wara, kara. Madonna. Issa dak jfisser illi allura fil-villa baqanna mara waħda, illi dil-mara bħalissa qiegħda ikkuppjata jew coupled up ma' U l-persuna li se tħalli l-villa i Caroline. Jien! Zawwada, ekk il-ġilbis ħankunu ġifieri. U għajja, ma jistax ikun taħli fil-ġil mawx. insomma, vera ma narax ma bej mara u raġel nendowna ta' Għaw sosiġajna nġejna. Il-fazi fejn. Għaw fazej. Fazi, x'inti tagħmel hemm ġew? Ma li sert naf, li sa nibqaw il-ġelbis, bdejt naħra taħti bil-biza. Mux xiraċ minnaw qabel id-daħlu l-mara. Raċet najdlak fazi, le, ek le, kollox nagħmel emmek le. Naħseb taf li għandhom nara ġonu. Naħseb għandna bżonn indaħlu mara. Naħseb Malli tela Jake mid-dar tista' tgħid li l-affarijiet fid-dar bdew jinbidlu. Xiġifieri, araw daqsxejn din il-logħba. Jaqtawa ħażina u mhux talli jinħasslu. Indian. Italian man! Imma hemm ċans jaqilgħu ħassla wkoll. Li kieku għatem Jake fid-dar, din il-logħba ma tistax tilagħba għax kien jerqilhom dak ħajlaħħa jitla lura mit-tank. Issa, xi ħaġa oħra wkoll tgħid immissjawh lil Jake fid-dar, Araw daqsxejn x'qed jagħmel Clinton hawnhekk. Cheers to the ones we've lost, during this journey. Jake, Vanessa, and Alessandro. I say Jake. And Jake. Jake again. Say Jake again. And Jake again. And one more time for Jake. Clinton żgur li ma kienx qed jimissjaħ lil Jake għax anke waqt li qed jagħmel it-toast nesieħ, jiġifieri xi ħaġa oħra għax aħna li naraw Love Island dejjem titgħallem minnu sewwa. Meta Henrika u Mattias kienu sejrin jitnitnu f'dik il-kamra ġdida kollha frosti kondoms u x'nafjiena, mela Ilenja lil Henrika għamlitilha xi ħaġa partikolari. Araw x'għamlitilha. Għamil ma' zejzit, għamilt ma' zejzit. Għamlitilha il-fwieħa fuq iż-żejżiet. U għana tafu kif għandna tal-Love Island, għandna ma ħobbux noqogħdu fuqhom, però s'issa ħafna drabi kellhom raġun. Il-fwieħa meta tagħmilha fuq iż-żejżiet tixbidlek l-irġiel, araw x'għamilt jien. Inti ċappaplu fwieħa. Nagħmelu. Ma tantx, iktar xi deodorants mill-fwieħa. Ħafna. Veru? U taħdem biex tixbet l-irġiel il-fwieħa? Ma nagħmilx għalhekk. Imma ma jdeq ma. Imma ħażin, ħej. Ħanejlek fejn titfaħħa biex jiġu l-irġiel. Ma hawnhekk ħanamillek ftit fuq iż-żejżiet titfaħħa. ħanamillek hekk għax hemm. Mu ħanajt xejn li rajt sewwa. Għasamilt lek naqalilek, namel lilek u murlem, so. L-affarijiet li qed nara dal-għodu ma rajthom f'ħajti. Għax ħanejlek, skondaw iż-żgħażagħ tal-lum, jekk tagħmel il-fwieħa fuq il-biżliet, iktar għandek ċans. Ġi ħanamillek ftit. Mbagħad il-lejla għajdli kif tmur. Iktar jiġi l-raġel lejla. ħanamillek ftit. Għamil xitawmina wieħed. Le, ara kif tmur u kellimni. Xirreq li għamil xitawmina ħrissa.
Le mhux hemm tittamela hawnhekk. Għana millek naqra, u mbagħad għajdli kif mort. Ta? Ara jekk tara ħafna rġiel ġejjin lejk illum għajt minn hemm. Fejn titfaħħal fwiha. Idejja. Nissa daw mhux hekk qed jgħidu, daw qed jgħidu nagħmellek titawa. U ġennu. Illa kif ġew. Tiffullawx, Isma, anke l-parteċipanti tagħna ta' nistgħu nitfawhom fil-ġakuzzi. Ġakuzzi m'għandniex. Nitfawhom fil-banju. Fil-fatt, sinjuri, ħan inaqdu mal-villa raġej. Manuel Morissa fil-ġakuzzi. Jena? Mux inti jismek Manuel. Viva, ħammux. Dak ħajja qasmu banju. Manuel, dini għal-bombshell ġdida li daħlet Love Island. U inti se jkollok iċ-ċans li tara l-ewwel. Feħħa noqogħdu. Vera, ma noqogħdux hawn. Le, ruħi qalbi, m'hemm xi ħadd ieħor iżgħar minnek. Matthew! Hello, Matthew! Matthew! Hawnhekk. Allura, inti Matthew? Matthew jen? Kidġennuni bħalek. Bħalek kif? Hekk. Naħseb ommok ma ħadiġ battikata biex welditek. X'qed jiġri? Matthew! Imma kif il-verżjoni tagħna ta' Love Island xejn ma jiġina żewġ. Insomma, sinjuri, għada episodju ieħor, episodju speċjali għaliex qbadna lil Vanessa li issa ħarġet minn ġor villa u ħankunu qegħdin nintervistawha bħas-soltu ħajkunu it-Teletubi qegħdin jintervistaw lilha. U tinsewx, għada fis-7 tistgħu tagħmlu like, share, follow, subscribe skont fuq liema channel qegħdin tarawh. U bħas-soltu il-logħba tal-lum hija għandha x'taqsam mat-tema, mela. Wara il-mewta traġika ta' Matthew li għaddilna minn ġodrejn, is-suf tiegħu jidher li weħel ma' kull imkien, però weħel ma' sponsor partikolari. Jibqa' warawh fittxu s-suf u għajdulna.